Beffett mill-bidu ta' din is-sena nħoloq inċentiv għal dawk li ilhom aktar minn sentejn ma jaħdmux u qed jirċievu għajnuna soċjali. B'dan l-inċentiv persuna li ilha aktar minn sentejn tirċievi l-assistenza soċjali u li jirnexxi l-assib xogħol il-ħlas tiegħu ma jkunx anqas mill-paga minima nazzjonali se tieqba tingħata assistenza soċjali fl-ewwel 3 snin. Dan ifisser li fl-ewwel sena minn mindu persuna tkun sabet xogħol din tieqba tingħata 65% assistenza soċjali. Fit-tieni sena 45% f'assistenza soċjali u fit-tielet sena 25%. Din l-iskema se tkun miftuħa l-massimu ta' 9,000 applikant u għedtejn sabiex tagħti kuraġġ lil dawk li jixtiequ jidħlu fid-dinja tax-xogħol mingħajr ma jinqataw il-benefiċċji. Ta' min jgħid li min iħaddem ser jibbenefika wkoll minn 25% tal-għajnuna soċjali li jirċievi l-impjegat. Minħabba din l-iskema kienu bost tal-persuni li żaru l-uffiċini tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali. Inniż ġew biħġaru mill-lum hawnhekk, jiġifieri r-rispons tagħhom kienet waħda qawwija għax kellna ħafna nies li ġew isaqsu fuq l-inċentiv. Ħafna minnhom iva jridu li jieħdu dan l-inċentiv, jixtiequ ħafna li jaħdmu ġifieri hawn request ħafna għax-xogħol u anki bħala informazzjoni aħna tajnihom kollox li stajna ngħidulhom, ġifieri anki bħala benefiċċju. Tul il-jum tas-sibt il-Ministru responsabbli minn dan il-qasam Mary Louise Colejro Preca żar dawn l-uffiċini. Tal-eżerċizzju bdejnih proprju l-ġimgħa li għaddi ġewwa għawdex illum ftaħna fuq daħx il-lokal f'Malta fejn qed nħeġġu lil dawk li ilhom madwar sentejn jirreġistraw jew inkella jieħdu l-benefiċċji soċjali li biex xogħol jaqbillek. U allura uffiċjali tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali kienu disposti bejt minn hawn nofsinhar biex jispjegaw din l-miżura li ġiet imħabbra fil-budget.